intom li s-soltu segwina fuq Facebook u YouTube biex il-lela tinaqdu magħna ħalli tkunu tistgħu tisimgħu dak li l-mulej irid minna l-lejla. Fiċ-ċert li ħanidbirku, ħanikbru, ħanimbnew, imma fl-istess ħin ukoll nixtarru u narfu u x'qegħdin fir-rida tiegħu kif iridna hu. Għalhekk bħal medna diġà, il-lejla Ġesu irid jeħles. Bħal dejjem, imma dan iż-żmien li qegħdin fih huwa żmien bħalma kulħadd jaf qiebes. Sewwa bħalma tedinna l-kelma Alla l-aħħar żminijiet, hekk jkunu ibsin. Sewwa, imma il-Knisja ta' Kristu għandha tkun is-soluzzjoni ta' kollox, għandha jkollha l-answer għal kollox. Iktar mid-dinja. Ħafna drabi anki fis-sitwazzjonijiet li qegħdin naraw fid-dinja u aħna nitolbu biex naraw sitwazzjonijiet iduru u naraw riżultati meta nitolbu għad-dinja għal x'qed jiġri sewwa għall-Knisja għal dak kollu li l-mulej jpoġġi f'qalbna meta ninġabru għat-talb. Imma nafu wkoll li jekk ma nkunux in alignment mal-kelma Alla u ma dak li jrid, ħafna drabi it-talb tagħna jiġi mfixkel. Għalhekk illum dik li ħanaraw, jekk verament irridu li meta talbna jinstema', jekk verament irridu nkunu effettivi, jekk verament irridu li l-ħaddieħor idur lejn Kristu, irridu vera jkollna dik il-qalb ta' kompassjoni biex naraw l-erwieħ mitlufa jersqu lejn Kristu. Jekk irridu l-aħwa narfu u nisimgħu leħen l-Ispirtu Santu meta jkellimna u mhux ngħidu il-mulej qalli u l-Ispirtu Santu qalli bla doġġ. U ħafna drabi meta nagħmlu hekk infixklu il-ħaddieħor, ħafna nies u aħwa jispiċċaw mfarka u mkissra għax inkunu wedna għax il-mulej qalli u għax smajtu jetek u ma jkunu smajna xejn. Ġifieri, l-aħwa illel għandna messaġġ. L-ewwel waħda li hija wkoll ta' jienu naqrah jienu x'intħalt fih waqt it-talb u nistudjah daħħalni f'qoxorti, imma il-mulej irid nies followers dixxiplinati. Ġifieri bħalu jixbħuh jagħmlu bħalu f'kollox, mhux kollox jgħaddi. Spiċċa dak iż-żmien. Issa qegħdin fi żmien serju li l-mulej għandu bżonna biex in-nies hemm barra isibu lejn min iduru. Issa li ġej, dak kollu li ġej fuq id-dinja, aħna nafu għax aħna bl-Ispirtu Alla nkunu nafu li u anke hemm miktub fil-kelma li ma ħadniex fi żmien li neħlu l-ħin, anzi pjuttost irridu nitħeġġu u nġibu erwieħ kemm nifilħu lejn Kristu issa. Dik hija l-urġenza li naraw ħafna rwieħ resqin lejn Kristu qabel ikun tard wisq. Issa, l-iskrittura tal-lejla propju hija Rumani 12. Ħammorru fil-kelma Alla li hija Rumani 12 u ħanaraw ir-rwol tal-Kristjan, ir-rwol tal-Kristjan nisrani li jġib glorja lil Kristu. Għax mhux għax aħna nafu b'Ġesu u kemm inħobbuh u kemm inkantaw u kemm naqbżu, ħanaraw li l-imħabba li Kristu jrid minn għandna hija ta' ċertu standard li hu stess ħalla lid-dixxipli tiegħu, u għarrafhom biha u ħanaraw għal xiex. Mela ħanibdew minn vers 9, mela ħanaqraw Rumani 12 u ħanibdew minn vers 9. Qisu li l-imħabba tagħkom, edna ħanitkellmu fuq l-imħabba llum, l-imħabba tagħkom ma tkunx wiċċ bieħor. Ġifieri bla kompromessi rida l-imħabba, right, il-mulej. Tkunx ipokrita, don't fake it.
M'hemmx fakeness, ma jridx xejn fake il-mulej. Alright? U dak li ħanaraw il-lejla aħniex disċipli ta' din il-kwalità, ta' dan il-livell. Issa, meta qed jgħid tkun xwiġġ ieħor bla kompromessi, għaliex? Għax ħafna Kristjani jgħaddi kollox għal-jom. Ġifieri hemm il-kompromess u iva u dik taddi u minn għal-jom li l-mulej mhux qed jarhom, ġifieri ikun hemm maskra. Allura dik skont din il-kelma ma tantx toġob il-mulej. Taħmlux il-ħażen. Ġifieri tobot il-ħażin. Ejt li hu ħażin il-ħażin, mhix anzi l-kontrarju, ħafna drabi il-ħażin qed jiġi tajjeb u tajjeb jiġi mwarrab. Mela ma tistax tħalli il-ħażin għaddej. Ġej minn fejn hu ġej. Fuq ix-xogħol, fil-familja, fil-knisja, anywhere. Il-ħażin m'għandux postu fi Kristu. Kristjani ma jistux jibqgħu jgħixu bħad-dinja. Id-dinja jgħaddi kollox għaliha. Imma bħala Kristjani ma jgħaddix kollox. Hemm standard li huwa Kristu. Ara, li rridu ngħixu miegħu. Anzi, aħrab iġri lem mill-ħażen. Għaliex ħafna jieħduha for granted għax għandi l-Ġesu Salvatur tiegħi. Issa nobiti maħfura u għal-ġenna. Imma tinsiex li jekk inti taċċetta l-ħażen u jgħaddi għalik, taf x'qed tagħmelu? Qed tiftaħ bib id-demonju, fejn jista' jaħdem f'ħajtek u jista' iwaqqek u s-salvazzjoni tiġi bye-bye. Ġifieri noqogħdu attentu ma neħdu xejn for granted l-aħwa, iktar u iktar dan iż-żminijiet. Żommu mat-tajjeb. Għadni vers 9. Ġifieri min-naħa l-oħra igranfa ma dak kollu li hu tajjeb. Ma jfissirx li għax nitbedu mill-ħażen ħanejxu xi ħajja bla sugu ta' boring, ġifieri hemm ħafna li hu tajjeb u hemm ħafna li Alla jrid. Għalhekk aħna għandna nkunu dejjem in line mal-kelma tal-Alla u ma dak kollu li Alla jrid. Vers 10, ħobbu lil xulxin bħala aħwa. Hemm raġuni tagħla issa Ġesu qed jgħidilna hekk. Fittxu li tistmaw lil xulxin, tistmaw lil xulxin, ġifieri bħala membri ta' familja waħda. M'hemmx firdiet. M'hemmx sim. Għal-Alla ma toġġ, ma tintoġobx di fil-xirka, fil-ġisem ta' Kristu. M'hemmx sim, m'hemmx firda. M'hemmx. Ġifieri, meta qed naqraw dal-passaġġ, aħna bħala Knisja l-mulej irid juża din il-Knisja, jrid jarana effettivi f'dan il-ġranet, irridu naraw li b'dal affarijiet mhumiex qegħdin fostna. Għalhekk qegħdin naqraw din l-iskrittura hija l-kelma tal-Alla sewwa u hija dik li jrid minna. Vers 11, tħallux il-ħrara tagħkom tibret? La qed edinna hekk. Mela xi darba kellna l-ħrara, l-entużjażmu u li din tista' tibret b'xi mod. Tħalluwix din il-ħrara tibret, tħeġġu fl-ispirtu aqdu l-mulej. Mela ir-rida tal-Alla hi. Orrajt li rabet tqajna miegħu l-ewwel darba u skoprejnieh x'ħeġġa, x'entużjażmu. Imma dik l-entużjażmu tibqa'. U ħafna drabi as we grow, iktar ma nikbru fih, sfortunatament, dan l-entużjażmu jibda' itaffi. Għax nibdu ċertu affarijiet for granted minn li nafu ħafna. Ara, għaqdu l-mulej iwa, imma dik l-ewwel imħabba. Ara li ma titilfuwix, hekk qed jgħidilna għax dik li iktar li il-mulej tinteressaħ. Sewwa, mela ibqgħu entużjasti. Għalfej, biex taqdu l-mulej passjoni taħraq. Mhux birda, għax meta tkun birda, il-mulej jgħidilna f'Revelazzjoni x'jagħmel jobsoqna. Biex biża.
il-bruda ma jridix il-mulej. Ejja niċċekkjaw qalbna l-aħwa biex hekk maħniex qed naħarqu għall-mulej illum nagħmlu xi ħaġa. Sewwa, ħan nippreparaw ruħna mill-lum, rajt għandna weekend mimli li ġej fej verament il-mulej ħajeħles, u iktar minn hekk ejjew għat-talb il-ħamis ukoll, hekk tistgħu ibdew mill-ħamis. Ħalli nagħmlu t-talb il-ħamis miflok il-ġimgħa, għax il-ġimgħa ovvjament la ħajkonna il-bidu ta' din il-konferenza mhux se jkollna talb, imma jekk niġu mill-ħamis inkunu nistgħu, all right, we fuel up, all right, nintlew bil-petrol, ħalli mbagħad ikollux jaħraq il-mulej. Ejjew verament nidħlu fiha. Knisja mbirka dejjem ikollna xi ħaġa għaddejja biex nikbru fiha. Sewwa ġifieri ejja napprezzaw u nieħdu sehem f'kollox. Mela, naqdu l-mulej passjoni taħraq li ma jfixkilha xejn issa. Kif iritu u kif tiġi msejjaħ. All right, mela il-mulej għandu pjana l-kulħadd. U meta jsejħinna tkun sejħa unika li ħadd ma jista' jagħmilha flokok. Ħadd ma jista' jagħmilha flokok għax inti tkun magħżula għaliha. Ejja nifhmuha di. Mela dik is-sejħa hija tiegħek. Jekk inti taraf tikber għaliha u taċċettha u taraf tirċiviha. Issa, ħafna drabi x'jiġri? Hekk ma nimxux f'dik is-sejħa partikolari unika lil mulej itina, taf x'inkunu qed nagħmlu? Min nagħmel is-Six Pillars of the Christian Faith dal-aħħar u anke min nagħmlu qabel, jaf x'inhuma. Huma opri mejta. U opri mejta taf x'inhuma, ġifieri fejn m'hemmx Alla fihom. U għal Alla ma jfissru xejn u jkun xogħol għal xejn għalina u laqqas se jiswilna xejn. Voldiri importanti l-aħwa li nkunu ċerti li meta nkunu qed inservu l-Alla aqdu l-mulej, hawnhekk qed idinna aqdu l-mulej. Imma ejjew nkunu ċerti li qegħdin fil-pjan tal-aħwa. Għax inkella ħajjiswilna suf. No rewards at all, ma jkollna tagħha. Ikunu ġast opri mejta, opri mingħajr Alla, vojta, li l-mulej ma jfissru xejn għalih. Vers 11 għadni, ibqgħu eċitati daqskemm kontu l-ewwel darba li tqajtu ma' Ġesu. U skoprejtu l-qawwa tal-Ispirtu Santu fikom. Do not burn out. Tista' tintefa'. Attenta, tista' tintefa'. Meta taħdem int u mhux Alla, dik li jiġri burnout imbagħad. Tintefa'. Mela hawnhekk il-mulej qed jgħidilna llum. Isimgħu sew. Dak li għandi x'qed ngħidilkom. Għax irrid naħdem bikom. Għalhekk qed niddixxiplinakom għax għandi missjoni għalikom. Li kieku l-mulej ried isalvana biss. Jaħfrinna d-nubit taw isalvana. Konna mutu u mmorru mal-ewwel. Imma ħallina b'missjoni, b'iskop. U dal-iskop rridu nkunu f'alignment miegħu biex inwettquh. Vers 12, ifirħu dawn huma kollha istruzzjonijiet ta' dixxiplina għalina Kristjani. Ifirħu bit-tama, żgur li għandna tama. Fi Kristu għal ħares m'għandniex tama. Għax wara dan kollu li qegħdin ngħidu, u mbagħad aħna ħanaraw ġifieri is-soluzzjoni għal da kollu. M'aħniex qed ngħidu u nibqgħu fl-arja, hemm soluzzjoni. Mela ifirħu bit-tama u stabru fil-hemm. Stabru fil-hemm x'jiġri? M'hemmx biża', m'hemmx depressjoni għal Kristjan dixxiplinat. Jekk invaditna l-biża' jew depressjoni, ħanaraw sa nagħmlu. Għax mhijiex it-triq li jrid il-mulej, hawnhekk qed jgħidilna stabru fil-hemm, m'hemmx lok għad-disperazzjoni, imma taf kifu itolbu bla wafqien. Jekk it-talb mhuwiex parti minn ħajjitna, ħatidħol il-biża', ħatidħol id-disperazzjoni, għax meta ma titlobx, m'intix qed titkellem Alla.
U aħna rridu dil-komunikazzjoni ma' dis-sors qawwija, potenti li huwa Alla, biex dak li qed jedilna biex nagħmlu nkunu nistgħu nagħmluh. Ejdli int hekk ma titlobx. U ma jkollokx il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Da kollu li qed jedilna Pawlu, l-Apostlu Pawlu, f'din is-silta li qed naqraw, kif tittamlu? Kif tittamlu? Jkun impossibbli. Mela, ilmu lej, ħasbinna l-kollox, ma għalinniex isma' għamlu hekk u għamlu hekk u ma provdinniex kif. U s-sors, imma jridu konna vera qalbna miftuħa u id-dena miftuħin biex nkunu qed nisimgħu x'qed jgħid. Mela fittex itgħallem itlob. Sew. Alright, skont il-prinċipji tal-kelma tal-Alla. Jiġifieri it-talb mhux naqbdu bla doċ, hemm prinċipji. U għandna kors ukoll, bus probabbli dal-waqt naslu biex nagħmluh fuq it-talb. Għax hemm il-prinċipji li Alla ta' kif għandna nitolbu biex hu jismana u jkun jista' jagħtina dak li qegħdin nitolbu. Għax huwa skont ir-rida tiegħu. Mela jekk ma nafux nitolbu, hemm bżonn li nitalmu ħalli Alla jismana, alright, u nkunu nistgħu naraw il-glorja tiegħu. Għax għalhekk iridna wara kollox nitolbu biex jurina kemm ħobbna, biex itina dak li għandna bżonn. Imma prinċipji kif, mhux bla doċ. Biex naraw il-wedit tal-Alla jseħħu f'ħajjitna, rridu nżommu mal-prinċipji tas-saltna tiegħu. Aħna llum parti minn saltna. Aħna maħniex parti mid-dinja. Sewa, aħna parti mis-saltna tiegħu. Issa, fis-saltna tiegħu hemm ir-regoli tiegħu. Hemm il-prinċipji tiegħu u l-modi tiegħu. U aħna għalhekk jedinna ġeddu moħħkom bil-kelma biex dak li aħna mdorrijin fih fid-dinja inwarbuh u nimxu skont dawn il-prinċipji biex naraw il-wedit tiegħu. Jekk ma nagħmlux dil-bidla tat-tiġdid, ma se jiġri xejn. Għax sa nibqgħu nimxu skont id-dinja li Alla dik ma jonoraħiex. Sewwa, mela ejjew niftu qalbna llum. Għax verament iridna nitilgħu dak il-standard għoli li nistħoq inna nkunu bħala Kristjani, għat inġorru l-isem tiegħu. Inġorru l-isem. U hemm bżonn inġibu glorja dan l-isem. Aħna m'għandniex għalfejn niddependu minn nies tad-dinja l-aħwa. Ħafna drabi naqgħu fiha di, huma għandhom jiddependu minnha vera. Hekk għandu jkun, ma nafx kemm qed isir hekk, imma hekk għandu jkun. U rridu nitolbu maħfra lil Alla jekk aħna qed inħallu dan iseħħ. Meta t-talb isir kif għandu jsir, naraw riżultati. Ħafna drabi rajnihom. Sewwa huma d-dinja kollha narawha di. Mela vers 13, għax wasalna vers 13, jedinna wkoll aqsmu ġidkom mal-qaddisin li għadna kemm għamilni issa li jinsabu fil-bżonn. Għalhekk id-djeġmaw l-offerta li nagħtu nkunu qed ngħinu u nilħqu persuna f'kull sfera tal-ħajja, anki b'evanġeliżmu stess. Jiġifieri meta aħna qed nagħtu qed jixxandru programmi u qed nilħqu nies minn kurrokna ta' Malta u Għawdex speċjalment aħna sewwa, int qed tagħmel evanġeliżm. Alla volja m'intix qed tmur fit-triq bħal ħafna mill-evanġelisti li għandna hekk. Sewwa jagħmlu one-on-one evangelism, imma nistgħu nagħmluh permezz tek ukoll għax int qed twassal il-kelma tal-Alla. Issa, vers 14 jedinna, birku lil dawk li jippersegwitawkom, issa ġej libes. Birku lil dawk li jippersegwitawkom. Birku u la tisħtu l-ħadd. Nallu. Kemm il-darba nkunu qed nisħtu ma noqogħdux attenti bi klimna anke b'klim negattiv ta' mhux bil-fors tittamel xi seħta bil-mamul. Ġifieri anki meta nitkellmu negattiv. Alright, ġili anki fuq tal-familja, fuq it-tfal, minn jaf kemm il-kelma toħroġ, noqogħdu attenti, tisħtu lil ħadd, il-kliem huma containers. Ħajġorru jew it-tajjeb jew il-ħażin. Inti tista' tifforma l-ġurnata, tifforma l-ġimgħa, tifforma ħajtek propju bil-sienek. Vers 15, ara kemm qed titina tips għal Kristjan
biex ikun dixxiplinat. Issa, jekk aħna ma wettquhomx f'ħajjitna daw maħniex dixxiplinati għax qed inħallu dik tgħaddi u l-oħra tgħaddi. Allura mhux se nkunu dak ix-shining Christian għal Kristu. Niddu, mhux hekk iridna niddu bħal kwiekeb hekk tgħid il-kelma. Ma biex niddu bħal kwiekeb, irridu nippolixjaw lil nfusna kuljum b'din il-verità. Ifirħu ma' min jifraħ, vers 15, u ibku ma' min jibki, qed jgħidilnaw. Ġifieri, għatu każ l-uġieħ ta' ħaddieħor. U tkunux iffukati fuqkom infuskom biss, kemm il-darba sfortunatament niġu naqwu nqumu mhix qed iħoss ħaddieħor. Dika m'għandix tkun. U rridu noqogħdu attenti l-aħwa li bl-azzjoni u bl-attitudni tagħna nkunu ċerti li ma weġġaw il-ħadd. Anzi, nibku magħhom, jiġifieri kun spalla għalihom u nippruvaw nifhmu l-uġieħ ta' ħaddieħor. Issa ġieli jsir mhux intenzjonalment, imma il-kelma tal-lum għalhekk ġiet biex nixtarru daqsxejn u nidħlu fejn anfusna biex hekk qed nagħmlu dan l-ewwel nett nindmu sewwa għax mhix ħaġa u t-tieni nett niġu aware u nirranġaw is-sitwazzjoni. Amen. Mela hawnhekk qed jgħidilna ifraħ ma' min jifraħ, ikpi ma' min ikpi, ma' min kun qed jikpi, tkunx iffukat fuq hekk innifsek. Galatin 6:2 taf x'jgħidilna erfgħu it-tabija ta' xulxin. Erfgħu it-tabija ta' xulxin u hekk tkunu qegħdin tħarsu l-liġi ta' Kristu. Kemm nimmaġinaw li nistgħu nagħmlu xorti għal Kristu. Taf li jekk nerfu t-tabija ta' xulxin, jekk nistmaw il xulxin, jekk inħobbu lil xulxin kif qed jgħidilna Ġesu Kristu. Nkunu qegħdin inwettqu dak kollu li jrid Kristu minna. Hekk tkunu qegħdin tħarsu liġi ta' Kristu. Mill-banda l-oħra, issa meta qalilna ifirħu ma' min jifraħ, ma nħallux lejra sa tidħol. Oraj, jew tirkeb għax nara l-ħadd ieħor jieħu l-breakthrough. Jew għax nara l-ħadd ieħor b'xi barka jiġej f'ħajtu. Hekk qed jgħidilna ifraħ ma' min tara li għandu l-ġid. Issa, l-emozzjoni tal-ġisem ixini, imma l-muneta nal-qawwa biex dan nelbuh. Dan nelbuh. Ġifieri mhix għax Kristjani mhux se nħossuh ta'. Għalhekk qed jippreparana l-mulej u jridna nkunu dixxiplinati biex narfu nelbuh. U għandna l-qawwa kollha biex nelbuh. Imma ħafna drabi jekk aħna ma nidħlux fil-kelma, jekk ma nidħlux qalbna xi messaġġ bħal da, isna ninsew x'hemm miktub. U nibdu ngħidu ma xi tidni nagħmel. Jekk jiena hekk dik ma niflaħx għaliha, imma dik ma nistax nelibha, nibdu ngħidu hekk. Imma jekk għandna l-kelma tal-Alla rajt wissina, tħeġġiġna u turina li Alla huwa kbir biżejjed li qiegħed fina. Li huwa kbir biżejjed biex jenna nelbu dak kollu li jkun ġej kontrina. U li qed jaddasna u li qed ifixkinna. Ħafna drabi nkunu mqarqin għax minna lina li maħniex hekk, imma fil-fatt ġieli nkunu hekk, mela irridu noqogħdu attenti wkoll meta tiġi korrezzjoni u meta tiġi twissija, aħna nkunu kapaċi nistgħu ngħidu isma' din qiegħda totta lija llum. Għax ħafna drabi tkun. Għalhekk niġu aħna. Sewwa mela vers 16. Aħsbu f'xulxin l-istess, jiġifieri għejxu ferħanin fl-imkien. Fl-ispirtu ta' armonija u kunu sensittivi għal xulxin, tridu knisja hekk intom. Li meta tiġi fiha tuħu r-ruħ għax taf li sessib minn iħobbok, taf minn sessib minn jifmek, taf minn sessib jgħinek, mhux tiġi qalbek maqtuwa. Daqs li kieku qed tmur x'imkien
taqta' d-dinja? Hekk b'dik l-inċertezza li ma taf ssib? Aħna niġu b'konfidenza hawnhekk, mhux hekk. Li nafu li tansibu din l-imħabba li hawnhekk qed jgħidha Pawlu. Imma issa sa naraw Ġesu x'jgħid ukoll. Mela, taħsbu, vers 16 għadni, taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma fitxu l-umli. Xi ġifieri? Humble tasks. Ħafna drabi nippruvaw nitilu, issellu, mhux nitilgħu, naqbżu għall-ogħla skaluna mingħajr ma nibdew minn isfel. Għalhekk taħsbux fi ħwejjeġ kbar, aħseb f'affarijiet miż-żgħar l-ewwel, għax hekk nibdew naqbżu mill-ewwel fl-għoli, x'jista' jiġrilna? Naqgħu. U tiżbita ma tistax tet kif tiġi. Taf ma tqumx minna. Mulej, grazzi. Li inti tenna mulej f'dawn iż-żminijiet. Għax ma jistax jaħdem bina hekk. Ġesu huwa l-umiltà. Huwa nnifsu, u jgħidilna l-lum li jerfaw. U jerfaw. Għaz ikun jaf kif, imma jerfaw fil-pożizzjoni li jridu hu. Mela, identifika ruħek mal-lum li. Mela, irridu nkunu ċerti li bjar. Aħna verament mal-lum li mhux ġifieri titkaxkar mal-arta u toqgħod tgħid li ma jiena jien xejn, li kapaċi nissottometti għal dak li qed jitalla, għal dawk li Alla poġġa fuqi. All right. U nobdi. Undercover ħafna menna minnieh. Nafu x'protezzjoni hemm. Meta aħna verament nidħlu taħt din il-protezzjoni tas-sottomissjoni. Tagħmlu ix ta' orrif qed jgħidilna. Mamma mija kemm jibsaw tal-lum. Vers 17. Troddu lil ħadden ibdeni. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jiġifieri kunu eżempju issa. Oqgħodu attenti li ma tkunu skandlu għal ħadd. Nafu x'qal Ġesu fuq l-iskandlu le? Ħażin għalih ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu mażramon u jiftħuh il-baħar. Luqa 17 ma nentu. Jiġifieri l-iskandlu jista' jsir minn kulħadd u f'kulħadd. Ġifieri noqogħdu attenti. U minnu jista' jkun leader, jista' jkun follower, tista' tkun fix-xogħol, tista' tkun fil-knisja, tkun fejn tkun, noqogħdu attenti mill-iskandli aħwa. Għax hawnhekk qed itna lista mhux ħażin ta' affarijiet li nistgħu naqgħu fihom u nġibu l-offiża fuq dak li jkun. Jekk jista' jkun sakemm vers 18, jekk jista' jkun sakemm ikun ġej minnkom, ejxu fil-paċi ma' kulħadd. Issa, vera, mhux kulħadd lest li joffri il-paċi għax hawn ħafna troublemakers fid-dinja, imma kemm jista' jkun min-naħa tagħna aħna noffru li lejjem ngħixu fil-paċi, imma tista' tagħmilha jekk ma jkollokx l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fik. Għax tittejt li isma' tittara jħallunix fil-paċi, veru. Imma ra xi standard qed jgħidilna li rridu nitilgħu għalih. Mhijiex faċli ta' din il-kelma tal-lum, imma bżonn li ssir. Għax inkella ħanibqu knisja li ma narawx il-potenzjal li Alla jridna naraw. Nibqu limitati u din Alla ma jridix għax Alla jrid il-glorja. Minn uliedu. Sewwa. 19. Tivvendikawx ruħkom bidejkom eżisti għaj. Nismaħħa. Imma ħallu l-korla talla tameli, tibżax, tasal. Tasal ta' għax hemm miktub għalija l-vendetta jien inħallas jgħid il-mulej, thank you Lord. Ġifieri nistgħu nistrieħu li l-ġustizzja tiġi. Sewwa, il-ġustizzja tiġi dejjem. Għalhekk irdu nitalmu nafdaw il-mulej. Il-fidi qed jittestjana fil-fidi.
Verse 20. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, itimaw. Jekk bil-għaċ isqiħ, birku. Għax it-tjubija u l-ġenerozità tagħna taf x'jiġri jaf inislilhom indiema. Jaf inislilhom indiema ara kemm iridna nkunu fini tal-mulej, li aħna nkunu kapaċi, nkunu ġenerużi u kif qed jallimna hu, nkunu nistgħu immissu qalb dawk li huma qibsin. Ara x'kapaċità tah lill-Kristjan. Għax il-qawwa tal-bniedem b'saħħtu mhux kemm huwa b'saħħtu fiżikament u maċawta, kemm huwa kapaċi joqgħod jissottometti għal din il-kelma u jobdi dak li qed jgħidlu l-mulej. Hemm naraw ir-riżultati. Jista' mhux ikollok saħħa u teddid, ma tġibux bniedem, imma jekk tagħmel kif qed jgħidlek Ġesu u timxi bil-ħlewwa bil-ġenerożità li qed jgħidilna hawnhekk, inti kapaċi tmiss l-iktar qalb ibsa li tista' teżisti. Issa, jekk dawn imbagħad ma jkunx iridu l-mulej qed jgħidilna hawnhekk, jekk tagħmel hekk tkun qed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Jiġifieri, Alla jista' jieħu ħsibu mbagħad. That's it. Imma bil-ġenerożità tagħna aħna nistgħu ndawru l-iktar qalb ibsa li teżisti. Verse 21. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Jiġifieri Alla uża li jista' juża lill-edewwa tagħna ħafna drabi, ħafna jużhom biex fil-fatt aħna stess nimbnew bil-fidi fih. Sewa u nsiru propju nixbħu. Ġifieri di anke rajniha fil-kors li għamilna wkoll ta' undercover. Ħafna drabi hemmhekk insemmu leaders kattivi, leaders li huma ibsin, sewwa leaders li ma jogħġbunix bl-attitudni tagħhom, imma sakemm ma jġalunix nidimbu, sakemm ma jġalunix nidimbu, il-mulej f'Rumani 13 iħeġġiġna biex nissottomettu. Imma fl-istess ħin meta qegħdin nagħmlu hekk, aħna qed nimbnew. Għax qed nafda kontinwament fil-mulej li qed jgħid li jien se nieħu ħsiebek. Alla volja taħt dak il-leader. Għax taħt dak nieħu ħsiebu jien. Imma inti għamel dak li qed ngħidlek jien. U jien neħilsek. Anzi, jekk ma nagħmlux hekk, Romani 13 morru qrawha. Tafu x'jiġri hu minn studja. Hekk ma nagħmlux hekk, inġibu il-kundanna fuq rasna. Hekk jgħid. Iġifieri il-mulej ħelu, il-mulej mimli mħabba, ma jaf ikun ibes ukoll ta' għax Ġesu qatt li kien mimli mħabba, Ġesu huwa mħabba, imma fejn tidħol il-verità tal-kelma ta' Alla qatt m'għamel kompromess. Qatt. Dejjem kien iħobb, kien joffendi wkoll, mhux għax irid joffendi u jweġġa', imma għax il-verità tal-kelma tal-Alla hekk tagħmel biex tirranġa l dak li jkun. Sewwa? Allura ħafna drabi tniggizna, imma aħjar tniggizna issa nirranġaw ruħna biex il-mument li niffaċċjaw il-ħalliq tagħna ma nibżawx. Grazzi Ġesu, għalhekk qed niġu preparati, qegħdin ħares fl-aħħar ta' żminijiet. Ma tantx għandna ċans niċċajtaw. Mela ejjew inħalluh molding għas kif tgħidha jiffurmana kif irritu. Mela standards qoli mhux ħażin. Standard qoli mhux. Dax qal Pawlu. Issa ħanaraw x'qal Ġesu. Għax ħafna jgħidulek u dik mhux Pawlu qala. Is-siba tagħdi minn studjużi li jaqraw il-kelma tal-Alla jgħidulek u dik mhux Pawlu qala. U dik mhux ġagbu qala, mhux Ġesu. Imma l-ewwel nett hija l-kelma tal-Alla minn poppa sapruha. Sewwa, imma issa ħanaraw x'qal Ġesu wkoll għal dawk li jaħsbu hekk. Mela biex niġbru dak kollu li għedna, biex inkunu disċipli qed ngħidu, disċipli ġifieri disċiplinati. Il-kelma disċiplina ħafna drabi ma toġobniex. Ibsa.
Imma min toġbu, jien toġobni, ġifieri nippreferi nkun x'imkien fejn id-disciplina għax inħobb l-ordni. Sewwa u l-ordni qiegħda hemm biex tenna. Għax inkella jkun hemm kaos. U fil-kaos ma nafx kemm jirnexxielek timbena, iktar titkisser. Mela biex sewwa qed ngħidu biex inkunu dixxipli vera ta' Kristu issa, ma jfissirx li għandna biss it-titlu ta' Kristjan li nħobbu l-Ġesu, imma li namlu dak li jgħidilna. Min la sa żed, mingħajr ma noqogħdu nażlu. Għax hekk inħallu xi ħaġa barra, inkun daqshekk ukoll qed nagħmlu kollox ħażin. Tafu meta Sawlu għamel 99.9 ta' dak li qallu Alla? Għamel kważi kollox meta rnolu biex joqtol kollox minn dak il-pajjiż fit-Testament l-Antik, issa ġifieri dik il-ħabta hekk kienet kien jiddilja Alla għax ma kienx hemm Ġesu, il-korla tiegħu kienet taqa' b'xi mod, imma meta qallu biex jagħmel dak li qallu jagħmlu u ħalla tikka żejra x'ħalla ħajjin dak li derlu fajneħ li kellu jħallihom. Għal Alla kienet ribellioni. Għax ma milx kollox eżatt dak li qallu jagħmel. U l-istess aħna, jekk nibdu nħallu nażlu mill-kelma dik u l-oħra nkunu qegħdin infallu totalment dak li Alla jrid minna. U ħafna drabi se nbagħtu aħna minn hawn. Alla m'għandu bżonn xejn. Aħna li għandna bżonn. Aħna li għandna bżonnu kontinwament. Imma x'qal Ġesu issa? Ġesu innifsu. Mela ħanaqraw skrittura fej kien għadu kif ħasel saqaj id-disċipli tiegħu fl-aħħar ikla li għamlu flimkien. Kielu flimkien u kien jaf li waslitlu s-sija biex imut Ġesu. U li kien ħabbhom tant il-daw id-disċipli tiegħu. Ġifieri kellu dal-kliem li ġej issa lihom. Ħabbhom, all-right, sal-aħħar baqa' jaħseb fihom, u mhux tal-li ħaseb fihom sal-aħħar, tal-li kien qed jinkludi lilna wkoll, għax il-missjoni qatt ma wafqet ta' Ġesu. Komplu għad-disċipli u qed inkomplu aħna u tibqa' titkompla. Il-missjoni li ħallinna Ġesu għalhekk iridna jkunu armati sew u ffurmati sew u ta' ċertu livell u standard, mhux li jgħaddi kollox. Għax hemm bżonn li nuru il-kobor tiegħu kif kienu jagħmlu fi żmien li hu ħallilhom din il-missjoni lid-disċipli tiegħu. Mela hawnhekk Ġesu fi Ġwanni 13 taf x'għamel? Ħallilhom kmandament ġdid. Kmandament, mhux option, kmandament. Ġwanni 13, ħajja mor daqsxejn hemmhekk ħaniftħu l-kelma tal-Alla. Ġwanni 13 konna ġa ftaħnija, ma kienet printjata għaw, issa ħaniftħu il-ktieb. Mela, Ġwanni 13, vers 34. U għallhom hekk wara li kien ħasslilhom saqajhom, urihom x'ġija għamelu, u kif rid li jara lilhom jagħmlu jservu. Nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. U hawnhekk irid ningrazzja l-Alla l-Ispirtu Santu li fil-kamra tat-talb illum propjament kellimna fuq l-imħabba. L-imħabba li Ġesu għandu għalina, b'hekk tlabna, għandu għalina u meta narfuha din l-imħabba lilna timlina bil-milja kollha li għandna bżonn biex narfu x'qed jgħid. Lilna timlina meta narfu kemm ħobbna Ġesu. Meta narfu dik l-imħabba u li kull ma għamel kollu għax iħobbna, aħna nkunu lesti biex nirriċiprokaw lura dak kollu li hu jrid minna. Hawnhekk qed jgħidilhom mela issa ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Mela daw kienu ġiġa talmu li għandhom iħobbu għax fil-Levitiku, fil-Levitiku 19, 18 u 34 titkellem fuq li huma għandhom Testament l-Antik kien jgħidilhom Alla li għandhom iħobbu lil xulxin u li jimxu fl-imħabba anki f'Dewtoromonju 10:18. Imma issa Ġesu ħaj qed jgħidilna, issa rridkom imħabba kif ħanorikom jien.
Iġifieri mhix imħabba li ħan ikkuntentak għal dak li inti trid, jew għax hekk jaqbillek, jew biex naġavolak, imma imħabba biex tiffurmak, biex tibnik anke jakkost li tweġġek. Dik li mħabba standard li hu għoli ta' Kristu. Mela hawnhekk qallhom bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu lil xulxin. Għaliex? Għax minn dan se jarfukom li intom tiegħi. Jiġifieri jekk ikolkom li mħabba bejnietkom. Din it-tip ta' mħabba li ħanaraw, li qed naraw fil-kelma tagħna, dik il-lista li tagħna Pawlu, pratikament ġabar kollox Ġesu hawn. Dik li mħabba li bdejt ngħidilkom ikbu ma' min ikun imweġġa, ifirħu ma' min qed jifrah. Bħalma rajna l-istassieħa li rajna f'Rumani. Sewwa tweġġawx il xuxin, ilqgħu lil xuxin, ħobbu lil ġifieri hemmhekk aħfru, tivvendikawx ruħkom. Dik it-tip ta' mħabba qed jgħid. Mela għaliex? Għax dik kien Ġesu il-missjoni tiegħu kienet biex jorina kemm kbira din l-imħabba u nafu kemm kienet kbira. X'għamel? Miet għalina biżejjed. Tbiċċer għalina għax kienet il-missjoni tiegħu. Mhux qed jippretendi li aħna nitbiċċru issa biex inkunu bħalu għax u biss seta' jagħmilha. Għax hu pur u Alla nnifsu. Sewwa biex ħafrinna dnubitna, imma qed jallimna li dik l-imħabba meta aħna nirċevuha issa kapaċi nagħtuha dik l-imħabba. Għax arafna kemm iħobbna hu. Tagħna missjoni issa biex b'dik l-imħabba, dik l-istandard ta' mħabba, alright, aħna nkunu nistgħu immexxu din il-missjoni. Irridu nimxu f'dawn il-prinċipji imma biex naraw din il-qawwa. Dak il-prinċipji li Pawlu tagħna f'Rumani. Li mingħajr it-talb ma nistgħux naslu. Mingħajr it-talb ma nistax naslu. Ovvjament, mingħajr il-fidi. Mingħajr jekk nibqa' niddubita li din il-kelma hija lija. Nibqa' webbes rasi li jiena m'iniex qiegħda f'dik is-sitwazzjoni. Irridu verament inkunu umli u narblu lil nfusna biex naraw li aħna noħorġu minn ċertu sitwazzjonijiet li qegħdin fihom. Kapaċi nammettu li qegħdin fihom. Imħabba li turina li aħna disċiplini tas-sew ta' Kristu għax inħobbu bħalu. Ġesu kien bla kantunieri u weġġa n-nies u offenda. Mhux għax rid iweġġa, għax il-kelma offendietom. U għajja ma nkunux minn dawk li noffendu ruħna bil-kelma. Meta xi ħadd jiġi jurina l-verità tal-kelma, nibdu noqomsu u nħdu għalina. Noqogħdu attenti. Għaliex? Bħalma qal Ġesu, veru għalinna Ġesu isma' dawk li jagħtu l-offiża ħaqqu min jarraqhom. U jagħtu l-iskandlu għaliex? X'meta tagħti l-offiża għad li ġieli tkun unknowingly wkoll, imma rridu noqogħdu attenti li ma nagħtux offiża b'dak li ngħidu b'dak li nagħmlu. Sewwa anki hekk kondu iktar konna ċertu influenza. Għax meta jkollna ċertu influenza, iktar rridu noqogħdu attenti x'qed nifluwenzaw fuq ħadd ieħor. Mela noqogħdu attenti ħafna minn din l-offiża għal min itiha u min jirċevija. Għaliex? Għax meta tirċevija se jiġrilek. Ħadd ingħalaq fik innifsek, ħadd jiżola ruħek u x-xitan ikun ġabek fejn jiritu. Għax iġibek taħseb li jiritu u ma tinħelis. Mela il-bniedem li hu offendutu ma jurix għax iżomma jagħmel maskra ma jurix imma tkun deep down l-offiża bejt of Satan, all right? Hawnhekk grazzi mulej dejjem għandna xi kors għaddej fuq dal affarijiet. Jiġifieri meta bniedem ikun offendut jgħidlek imma jiena ma nurix, insomma dik ħażin. Mur u fittax l-għajnuna. Tibqax iż-żomma għax mhix tagħmellek ġid, għat irdek. Huwa erq li tittaqtaw.
Għax inkella jibqa' jikber fil-fond u ma teħlis minnu. U hija kburija. Għax meta l-bnedem ma jammettix li għandu l-offiża, għax huwa mkabbar. Issa, aħna knisja mbirka. Knisja fordni. Għax il-Knisja ta' Kristu dejjem titkun fordni u għalhekk għandna nirringrazzjaw l-Alla li għandna l-ordni fil-Knisja. Għax hija tajnuna lina li insib il-min jista' jgħinni. Li huwa f'dik il-pożizzjoni li jgħinni, mhux kollox bla doċċ. U din hija knisja hekk. Knisja li hija fordni. Li nħobbu ma jfissirx bħal medna li nikkuntentaw xewqa dak li jkun. Inħobbok meta norik fil-verità kif inhi, f'kollox. Toġbok jew ma toġbokx. Ġesu qal ħantik kmandament li tagħmel hekk. Issa jekk aħna ma nobdux dan il-kmandament, qegħdin f'ribellioni. Meta aħna niqgħu il-kelma tal-Alla niftħuha b'dal mod, mhux ġast kemm qed naqrawha u tibqa' għaddejja, hemmhekk qed tagħmel il-frott. Għax qed teħles, qed tnaddaf, qed tibni. Dik xogħla l-kelma tal-Alla li tagħmel dal-affarijiet. Issa, f'Efesien 5, Ġesu għalinna x'namlu f'kull erja tista' tgħid u 6. Ara, f'Efesien 5 vers 1 u 2. Miktub, osservaw kif Kristu ħabna. U intom għamlu l-istess. Nispera li għandkom il-Bibja u qegħdin tarawhom daw, biex qed ngħidhom jien. Qegħdin miktubin fil-Bibja. Osservaw kif Kristu ħabna. U għamlu intom l-istess ħaġa. Nifqu naħsbu li biex inħobbu bħal Ġesu irridu noqogħdu għal kollox ukoll ta' però. Għal kollox hemm limit issa. Ġifieri ma nħallux il-min laqqas jabbuża minna. Biex noqogħdu attenti wkoll għax għal kollox hemm limit. Għalhekk hemm kollox fil-kelma tal-Alla għax di wkoll turina li m'għandniex noqogħdu għal kull min jipprova jġalna nidimbu b'xi mod jew min jabbuża bina. Qatt ma qalilna kunu tapit il-mulej. Qatt. Mela f'Efesien 5:1 u 2 qed jgħidilna osservaw bħalma qed nagħmlu issa kif Kristu jridna ngħixu u għamlu l-istess. F'Efesien 5 ukoll hekk nibqgħu għaddejjin hemmhekk hemm mudell għal miżewġin. Kristu u l-Knisja. Kristu li ir-raġel jieħu l-mudell, jimxi fuq il-mudell ta' Kristu u l-mara fuq il-mudell tal-Knisja. Ġifieri jekk aħna nimxu fuq dan il-mudell hemmhekk Ġesu qed jgħidilna eżatt xi mħabba jrid mir-raġel li jrid imut għal martu. Bħalma Kristu miet għall-Knisja. U il-Knisja tittoqgħod u tissottometti u tobdi b'imħabba ma ta' mhux b'oppressjoni, b'imħabba lejn żewġha. Bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu. Ara x'talim fin da. Dik tip ta' mħabba li jrid Kristu, mhux imħabba li nivvintaw aħna. Mela hemmhekk għandna mudell għal miż-żewġin. U mbagħad għandna Efesien 6 bejn l-ulied u l-ġenituri wkoll. Jgħidilna kif għandna nħobbu l-missirijiet m'għandhomx ikunu ta' ibsin wisq ma' tfal fis-sens jiġifieri mhux ma jkunux dixxiplinati, imma mhux li taqtalhom qalbhom. Sewwa u tfal kemm għandhom jobdu lill-ġenituri dejjem u joqogħdu għalihom. Jiġifieri għandna mudell għal kollox fil-kelma tal-Alla kif għandha tidħol l-imħabba. Galatin 5:13. Alla jridna ħilsa. Wow. ċifet wara dan kollu Alla jridna ħilsa ta' b'dan kollu. Ħilsa minna nfusna. Grazzi Ġesu. Eħlisni minn nifsi mulej. Sewwa biex naqdu lil xulxin u ninżilu minn fuq il-pedestal tal-jien. Jien. Taf li ħafna drabi jekk toqgħod tisma' ħafna Kristjani jitkellmu għax meta mbagħad tibda tinnota kollox.
laqas jindunaw li diskorsom jien. Veru? X'naħseb jien, x'namel jien, kif namilha jien. Il-jien. Iġifieri, akkost li weġġu l-ħaddieħor dil-jien ma nneħħawx min-nofs. Issa Alla qed jgħidlek ara, inħeles minna tidnużak mela warrab min-nofs. Għax hekk tibqa' int fin-nofs ma jistax jaħdemu. Nistgħu mhux nitolbuh biex jużana, mulej jużani. Warrab int ħi mbagħad nużak. Għax hekk tibqa' fin-nofs ma nistax naħdem. Mela mulej, għenni neħles mill-jien. Kif? Anki fil-qadi tal-Knisja, jew ma ħan nitkellmu fuq il-Knisja, x'aħna l-Knisja li qed ngħixu għalhekk sewwa. Imma dik mhix responsabilità tiegħi. Dik mhix fil-livell, jiena mhux tal dik ġejt imsejħa jien. Ara l-bżonn li hemm fil-Knisja, ix'inhi. U għamilha. Mhux toqgħod tgħid dik mhux tal-livell tiegħi, dik mhux ir-responsabilità tiegħi u dik naraw x'hemm bżonn imbaxxu rasna u nimxu. Hekk verament qed taqdi u l-jien tneħħejtu min-nofs. U mbagħad ħalli l-mulej jarak fidila, faithful, għal dak li qed tagħmel u jpoġġik f'pożizzjoni fejn tixtieq qalbek għaliex? Għax il-mument li issir xewqa f'qalbna għax ikun poġġijinna hu. Jiġifieri x-xewqa ta' qalbna kif huma bibliċi sewwa, mhux kolinkwa xewqa tad-dinja ta' ma dak li l-mulej jipoġġi f'qalbna anki x-xewqa u d-doni li nixtiequ jagħtihomna. Għax ipoġġihom f'qalbna. U mbagħad il-kelma tal-Alla minn Psalm 34 qiegħda. Jgħidlek li il-mulej itik ix-xewqa ta' qalbek. Imma x-xewqa ta' qalbek li jkun poġġaw li jkunu bibliċi, li jkunu tiegħu. U int qed tikber fihom. Mhux xi ħaġa li rrida mid-dinja sewwa. Xi ħaġa tad-dinja, dawk mhux affarijiet li aħna għandna x'naqsmu magħhom iktar issa. Lut 10:24 oħra mill-kelma tarla jedinna. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-il-tajjeb. Isma' inħajru. Mhux naqtu qalb xulxin. Inħajru. Għax ħafna drabi naqtu qalb dak li jkun. Mhijiex biblika laqqas li naqtu qalb dak li jkun. Fi Knisja speċjalment bħal tagħna ordni divina neċessarja għax tiswa l kulħadd. Ġifieri ma niddejqux għax naraw ċertu dixxiplina fil-Knisja, anzi nieħdu gost għax nafu li kollox se jmur sew meta jkun hemm l-ordni. L-awtorità hemm qiegħda rridu noqogħdu taħta. Sawa dik appoġġija Alla nnifsu, u rridu nonorawha. Is-soluzzjonijiet issa għax nistħajilkom tgħidu isma' inti ġejja b'xi waħda tajba lejla issa. Alla volja meċċej min jeddi għax kollox mill-kelma talla. Sewwa, imma mbagħad il-mulej dejjem l-ewwel jedinna dak li hemm x'nirranġaw u mbagħad itina soluzzjoni. Qatt ma jħallina imperpru. Mela, jedinna number 1, oqogħdu attenti mill-offiża la neħduha u wis inqas natuha. Mela number 1 kif jeduha? Nirfinaw fekk illum. Mulej jekk qatt għamilta di aħfirli. Għax wara kollox, għalhekk qiegħda l-maħfra. So, nindmu u let's go on. Number 1. Il-quiet time. Għażiża Knisja. Il-ħin mal-mulej. Ma rridkomx tollu jdejkom ta' imma kemm hawn min huwa daqshekk committed li għandek ħinu. Għaliex? Għandna bżonnu. Ħafna drabi l-għonet hija pride li ma nagħmluhx għax jiġifieri m'għandix bżonnu. Imma tant irridu nkunu nħossa li għandi bżonnu, għaliex? Għax hemmhekk huwa fuel time. Hemmhekk inti ħad tiġi fueled biex tagħmel dal-affarijiet, jekk ma taqrax
Xem miktub ħatibret u ma tagħmilhomx dal-affarijiet. Ħatoħroġ barra mid-dar, ħatmur għax-xogħol u ħataqa' fihom. Għaliex? Għax l-ewwel nett id-dinja hekk ħajamlu. Allura ħatamel bħalhom. Tinġar magħhom. Imma jekk inti tkun mimlija. Alright? Jiena qabel tlajtaw fuq, mort fil-kamra tat-talb illum. U taf kemm kelli bżonna? Għaliex? Għax inti trid fuel. Anke biex tiġi tippritka l-kelma tal-Alla. Bas għax titla' kiesaħ u biret. Inti għavolja tlabt u għamil dak li kelli nagħmel id-dar, imma still kelli bżonn nidħol f'dik il-kamra nisma' t-talb dbirikt meta bdejt nara li t-talb kien inline ma' dan li ħanipritka tlum ma' kemm inti kbir, Spiritu Santu. Anke hemm ġew qed tgħid l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Fuq di li mbirka mħabba kif irida Kristu, l-istandard li rridu nitilgħu għalih. Ma nibqux iktar hawn taħt, imma nitilgħu hawn fuq. U iktar ma nitbaxxew, iktar nolgħu. Hekk taħdem is-saltna. Kemm inti kbir, mulej. Halleluja, grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Jekk mhux se nsibu dal-ħin għal Alla, se tkun diffiċli biex nagħmluhom dal-affarijiet. Il-ħin tat-talb ma' Alla jrid ikun kuljum. Number 3, kun żgur li dejjem timxi f'ordni divina. Iġifieri kif qed ngħidu llum fil-familja, fix-xogħol, fil-knisja, kull fejn tkun, għax aħna wara kollox mhix ġol knisja biss. Sewwa nimxu sew, anzi pjuttost irridu barra iktar nuru minn aħna vera. Mux jedu basta Kristjan da, u ħlif affarijiet maqlubin ma jarawx fina, ġifri għalla ħares. Imma taf taqa fija, speċjalment jekk tkun ma tkunx kif qegħdin ngħidu tkun daqsxejn xotta. Sewwa, ġifieri le rridu nkunu mbaqbqu għal Alla ħalli kontinwament intuħ glorja. X'jistgħu jgħidu jekk jaraw tbaqbaq għal Alla? Lajk di, jiena dejjem meta jarawna hekk, speċjalment ħanfaħħarna ir-raġel li għandi dak kull fejn immorru, jew ikanta, jew jfaħħar l-Alla, jew jajja dejjem Alla tila walla nieżel nkunu fejn nkunu. Anki jkanta. U kulħadd iħares leħ, issa ħiex int ferħan dal-għodu, issa. Ġifieri l-attitudni ukoll tiġbidhom in-nies biha. Qatt m'inti ħadd tkun dawn. Dejjem up. Alleluja, we are going up and never down. We are the head and not the tail. Alleluja, l-ħin kollu. U bil-provi. Vera li il-mulej, il-kelma tiegħu xi kultant tkun korrettiva u ibsa imma ġiblek il-ferħta għax tidrittak u tieħdok fil-vija li għandek tmur. Grazzi Ġesu. Mela, nkunu żgur li dejjem qed nimxu f'ordni divina u ħaġa bħal-aħħar kważi. Hemm starting place għal da kollu. Ġifieri, jekk sissa maħniex f'dan id-divine alignment li qegħdin ngħidu li titlob, li tkun f'divine, li tkun f'ordni, li titlob bħalma qed ngħidu li nipprova bl-attitudni ma weġġa' l-ħadd, anzi nifraħ bħalma rajna f'Rumani. Hekk maħniex f'dan l-istat, today is a starting place. Illejla nistgħu nagħnuk bit-talb. Ixini dak li qed tiġi kontrik, ixini dak li qed itaqlek li ma tistax teħles minnu. Xedna, Ġesu jrid jaħilsek. Nistgħu nibdew mill-lum, nitolbu flimkien. Ixini l-problema tiegħek biex issa l-weekend li ġej, grazzi Ġesu, naraw il-qawwa tal-Alla taħdem. Iżet minn qatt qabel, aħna mmorru minn glorja l-glorja qegħdin f'din il-Knisja. U rrudu nuru dawk tem barra xi ġifieri glorja tal-Alla. U meta jaħdem Alla u meta jitkellma Alla irried kullimkien. Sewwa u hekk irriduh jagħmel. Grazzi Ġesu, inti tonorana dejjem. Mela, issa, hemm starting place for all this. Sewwa, imma trid tkun kontinwa. Ġifieri, jekk ħatibda mill-lum blajnuna tal-Alla u tgħid isma' jiena rrid inkun hekk, għax jiena rrid l-Alla jużani, jiena rrid inkun dawl għal ħadd ieħor li wara kollox hekk għandu jkun, għall ħars ma jkollniex din ix-xewqa f'qalbna, ġifieri.
Imma ħatibda millum u ħankomplu. Terġax lura, għax inkella jkollok toqgħod terġa' tibda mill-bidu. Imma jekk tibda u tkompli, tikber. Tikber u tasal għal dak li Kristu għandu għalik. Imma tinsiex li matul din it-triq se jkun hemm il-korrezzjoni. Ġifieri mhux kollox ġej wartu żgħar. Anki jekk ħanibdew bl-għajnuna tal-Alla il-fema tagħna u li nixtiequ li nonoraw lill-Alla b'dan il-mod u Alla sajtina l-għajnuna dejjem. Imma mhux ħankunu perfetti laqqas ta'. Ġifieri se jkun hemm żmien li ħajkonna bżonn il-korrezzjoni, ħajkun hemm żmien li nduru għall-għajnuna, fim, u ejja nagħmluhom. Għalhekk hija l-Knisja u nirringrazzjaw l-Alla liha. Ġifieri ma naqtux qalbna anki jekk niġu f'din is-sitwazzjoni. Bl-għajnuna tal-Alla wasalna fl-aħħar. Ħanaqra skrittura li ħatatina ferħ ukoll qatt li għandha x'taqsam ma' dak li rajna. Ejjew mmorru Filippin biha se nagħlqu. Filippin 2 minn 13 sa 16 ara kemm Alla vera ma jridniex naqtaw qalbna. Alla hu li jaħdem fikom u li jġelkom tridu. U se jġelek trida di u tħabirku biex tagħmlu dak li joġob lilu. Mela tgħidx jiena m'iniex kapaċi għax Alla se jkun li ħajaħdem fik la trida u ħajġalek tħabrek biex toġbu. Halleluja, biex tagħmel dak li llum smajtu jgħid. Ħajħabrek fik biex inti tagħmilhom dal-affarijiet. Vers 14. Għamlu kollox mingħajr game u mingħajr tlaqliq. Ġifieri toqgħodx kemm jibsa tassa. Anzi, il-mulej mhux se jħallik tħossha jibsa, se ssir ħafifa. Għax tant tkun tittoġbu li ħassir ħafifa. Ħalli tkunu nies blajb, safja, għax dawk li huma safja biss jaraw wiċċ Alla, tgħid il-kelma. U li Alla bla teba. F'nofs bnedmin ta' ħajja mawġa u mħassra. Ġifieri ara aħna safja u li Alla fost dinja bnedmin mawġin imħassrin. Ara kif xi ġmiel ta' poplu aħna. Fosthom intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb. U però żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Għaliex? Għax din il-kelma hija l-ħajja. Mingħajrha ninxfu. Żommuha sħiħ, żommuha kuljum, żommuha fikom, għax dik hija l-ħajja għalikom, għal-ġisem tagħkom, għal-moħħ tagħkom, għal-ruħ tagħkom. Żommu sħiħ il-kelma tagħla. Hekk fil-jum ta' Kristu jkolli biex niftaħar li ma nkunx ġrejt u tħabat għal xejn. Wow. Aħwa, meta qrajt din il-kelma, ħadd pjaċir fil-vera sens tal-kelma. Għax inkun irid nikber kontinwament. Sewwa, il-kelma tagħla fiha minn kollox. Fiha komfort, fiha ferħ, fiha tħeġġiġ, tkabbrek minn kollox. Pariri, twiddib, korrezzjoni, fiha kollox biex l-inna żomna ħajjin, mimlijin, sħaħ. Anki jekk naqgħu nistgħu nerġgħu nqumu għax għandna kif u mod, ġifieri għalhekk hija l-ħajja. Allura dejjem tikber għax qatt ma tasal, dejjem fiex titgħallem rivelazzjoni kontra oħra. Imma Dominic titla' hija, ħalli tagħtina naqxejn music. Għaliex, għax issa sar il-ħin li naraw il-fejqan. Fejn hemm ġrieħi, fejn hemm mart, fejn hemm toqol. U x'inhu?
bħalissa huwa l-ħin li jekk inti tgħid f'qalbek imma jiena ma nafx nitlob sew kif qed inti. Allura sowwat nistgħu ngħinuk bit-talb. It-talb kollox ħadd mhu speċjali, imma meta titlob xi ħaġa ssir. Xi ħaġa ssir għalhekk il-mulej iridna nitolbu. Sewwa. Jew ma nafx kif inqatta l-ħin mal-mulej għax noqob bil-qiegħda u ma nisma' xejn. Nitolbu miegħek biex taraf il-qawwa tal-Ispirtu Santu u taraf tisma' leħnu. Ġesu jedinna tolbu taqilgħu. Jekk ma titolbux ma taqla xejn. Jekk hemm xi nuqqasijiet minn dak li semmejna, taqtax qalbek għax Alla se jkun li ħajaħdem fik, mhux int. Int biss trid tumilja ruħek u tgħid isma' għandi bżonnok mulej. U ħanwieġeb għas-sejħa tiegħek. Jekk għandek bżonn fejqan bħalma dejjem nagħmlu. X'hemm li Alla ma jistax jagħmel? Xejn. Kollox jista' jagħmel. Jekk aħna biss nemnu. Għalhekk taqtax qalbkom il-lejla ibda minn issa. Ftakar kemm aħna mbirkin li għandna weekend mimli ġej ma nixbax nedilkom qed inħeġġiġkom il għaliex is-sena l-oħra hawn kont raq fih dan il-konferenza ta' Helsien li ħanaraw, come out in Jesus' name. Rajna nies jinħelsu minn kollox. Ġifieri illum ħanibdew b'qalbna miftuħa biex inkunu nistgħu nirċievu. Ma ħnibdew millum. U qabel xejn, qabel nagħlqu nixtieq li ngħid kelma lil min qiegħed jarana u jismana YouTube jew Facebook. Nemmen li din il-kelma kienet għalikom ukoll għaliex il-kelma talla hija għal kulħadd, għal min les li jirċivija. Daqshekk huwa tajjeb Ġesu. U llum li inti tgħidli nixtieq kieku dan kollu li semmejt fil-kelma talla nagħmlu ikun tiegħi, imma ma nafx fejn ħanibda. Illum ngħidlek tista' tibda billi tirċievi lil Ġesu bħala s-Sit u s-Salvatur tiegħek. U dan billi tiftaħ qalbek u tkun tridu u tgħid. Għax il-kelma talla tgħid emmen u stqar. Mela emmen li Ġesu huwa l-uniku li jista' jaħfirlek dnubietek, huwa l-uniku li jista' jaħfirlek, huwa l-uniku li jista' jħelsek min-nar tal-infern, huwa l-uniku li jista' jtik ħajja ġdida. U stqar dak li ħanejt issa jien. U għejt warajja. Mulej Ġesu. Illum smajt verżjoni oħra tista' tgħid ta' Ġesu li jien qatt ma smajt dwaru. U rridek Ġesu. Irridek tiġi f'ħajti. Irridek tiġi issalvani mid-dnubieti kollha. Jiena illum qed naraf li għandi bżonnok u rridek li taħfirli u li tgħinni ndur lejk u ngħix għalik. Għalhekk nistqar li inti mulej, int is-Sit u s-Salvatur tiegħi, int biss tista' tkun dan għalija. Għaskont il-kelma li għadni kemm smajt, hekk ma tkunx int, jien ma nistax insalva. Grazzi li int mitt għalija. U l-kelma tgħid li irxuxtajt biex fik jien għandi ħajja ġdida. Ejni itfa' l-Ispirtu Santu tiegħek biex inkun nista' ngħix din il-ħajja bħalma smajt illum, ħalli nibqa' ngħix għalik. Grazzi li tajtni din l-opportunità li smajt din il-kelma llum. Għall-glorja tiegħek u għall-glorja tal-Missier. Amen u amen. Jekk intom verament li tixtiequ ssibu xirka fej tistgħu tgħinu tgħixu din il-ħajja flimkien
ma aħwa wkoll bħalkom, aħna hawnhekk ikonna l-erba, is-sibt, il-ħadd bħala service, ikonna talb kuljum, ikonna ħafna attivitajiet u konferenzi oħra, nistidnukom u bil-qalb kollha nilqawkom.